Għall-ewwel darba fil-Festa ta' Santa Marija tal-Mosta se jsir spettaklu ta' nar minn fuq torri twil 45 metru. F'kummenti ma' One News, il-koordinatur Lorenz Gauci spjega li l-preparamenti għal dan l-ispettaklu ilhom li bdew mill-aħħar festa, kif ukoll li barra t-torri tan-nar ser ikun hemm logħob tradizzjonali ta' nar ieħor. Prattikament inna bdejna minn 17 ta' Awwissu tas-sena l-oħra. Kien hemm grupp ta' żgħażagħ inkluż jiena u missieri u ħriġna bl-idea li jsir show kbir. Show fuq it-Tower Crane, fuq il-platform u xogħol fuq wara, xogħol kbir bħal blalen, sfejjer, fetqiet tal-kulur. Lawrence kompla jispjega x'ħajkun qed jinkludi l-ispettaklu mit-Tower Crane. L-atul ta' Tower Crane 45 meters. Bħala kapsi 1200 kapsa, jinkludi stuppini, flash pots, dawk prattikalment. Intant, dan l-ispettaklu mill-Kamra tan-Nar 15 ta' Awwissu se jseħħ lejliet Santa Marija fid-9 ta' filgħaxija.